it-teknoloġija li ġiet installata fl-estensjoni tal-Power Station ta' Dellimara tista' titħaddem kemm bil-heavy fuel oil kif ukoll bil-gasoil. L-għażla tal-im minnhom se jintuża trid tittieħed mill-Korporazzjoni Enemalta. Bid-deċiżjoni se taffettwa mhux biss il-but taċ-ċittadini iżda wkoll saħħithom, l-ambjent u l-kwalità tal-arja. F'konferenza tal-aħbarijiet intqal li f'pajjiżna it-trap li niġġess l-arja diġà jammonta għal aktar mid-doppju ta' dak li tippermetti id-direttiva tal-Ewropa dwar il-kwalità tal-arja. Fi kliem it-tabib Jason Bonnici dan it-trap fin huwa perikolus ħafna u jaffettwa ħażin anke li trabi li jkunu għadhom fil-ġuf. Jekk l-Enemalta tagħżel li tuża l-gasoil minflok il-heavy fuel oil fil-Power Station ta' Dellimara, mhux biss jonqos il-livell ta' trap fl-arja imma wkoll ir-rata tal-imwiet minn mart respiratorju u minn mart tal-qalb. Mela jekk hemm inqas trap fin, ta' kif isem mill-lat mediku li ħajgwadanjaw in-nies u ħajgwadanjaw f'saħħithom fis-saħħa kemm ta' tfal, kemm ta' adulti kif ukoll ta' anzjani. Il-MEPA qalet li d-deċiżjoni dwar it-tip ta' fuel li se jiġi użat se tittieħed meta joħroġ il-permess. Imma l-professur Edward Mallija jgħid li kollox jindika li l-Enemalta se tuża l-heavy fuel oil. These reserved matters hija ma nistax insibilha espressjoni oħra iżjed preċiża bħala daħ fil-wiċċ. Dawk kienu deċiżi minn qabel wara se. Il-professur Edward Mallija esprima nuqqas taqbil mal-konklużjonijiet tal-Ministru Tonio Fenek illi jekk jintuża l-gasoil se jolew il-kontijiet tad-dawl. Il-fatt huwa illi l-extension hija d-doppju għandha d-doppju tal-effiċjenza tal-marsa. Dan ifisser li għall-istess ammont ta' elettriku se jkun hemm bżonn nofs l-ammont ta' diesel. Allura jekk id-diesel ma jqumx darbtej jew 3 darbiet iżjed minn heavy fuel oil, il-prezz tal-elettriku se jżidlek. Il-kunsilli lokali ta' Marsa Xlok, Birżebbuġa u Żejtun insistew li l-aħjar għażla għal saħħet ir-residenti tkun dik tal-gasoil. Saħqu wkoll li trasport tal-fuel li jintażel għandu jsir bil-baħar u mhux bl-art biex jiġi evitat il-periklu għall-pubbliku. Il-Partit Laburista se jkollu tim kompetenti banċar li baqa li ġibu bidla fid-direzzjoni li tassigura stabilità fil-pajjiż. Fuq bl-aġenda Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista jrid li n-nies jaslu lilu fl-elezzjoni ġenerali fuq il-bażi tat-tim kompetenti li se jkollu. Konvint li ħajkun hemm nies oħra, nies ġodda, nies kompetenzi li ħanaqdu ma' nies li diġà għandna li huma kompetenti ħafna illi ikonna tim illi bih mhux il-Partit Laburista jkun gburi, illi pajjiżna jkun gburi. Dwar is-sitwazzjoni ekonomika Joseph Muscat qal li pajjiżna jista' joħroġ mill-problemi permezz ta' tkabbir ekonomiku. Il-Partit Laburista jemmen li Malta ma jaqbillix li l-Greċja tfalli u li l-ewro tispiċċa għaliex dan ikollu riperkussjonijiet qawwija fuq il-familji Maltin. Joseph Muscat sejjaħ lill-Ostingat bħala simbolu tal-arroganza li rabba l-gvern ta' Lorenz Gonzi. Għax il-ġurnata ta' qabel ma tnieda s-servizz ta' trasport pubbliku, il-Ministru Gatt nefaq 80,000 euro għal-ċerimonja ta' nofsija, 80,000 euros għal-ċerimonja ta' nofsija, fejn mar bħafna dwal, bħafna xinxilli u ċerimonji u ħafna klim sabiħ u qal minn għada spiċċaw il-bużullotti. Allura jekk rittieħu l-krettu, jekk l-affarijiet kienu ħajmorru tajjeb tiġġor responsabilta tal-affarijiet li marru ħażin. Dwar il-proposta ta' konvenzjoni kostituzzjonali, il-kap tal-Oppożizzjoni qal li jemmen li wasal iż-żmien li weldu t-tieni Repubblika. Malta għandha jkollha jum nazzjonali wieħed fil-waqt li l-oħrajn ikunu festi nazzjonali u jibqgħu festi pubbliċi wkoll. Fl-istess ħin, l-istituzzjonijiet kostituzzjonali m'għandhomx jibqgħu bbażati fuq partitokrazziji, iżda għandhom ikunu jirrappreżentaw aktar is-soċjetà li qed ngħixu fiha llum. Ir-residenti tal-Kalkara jinsistu li mhumiex moqdijin sew bl-arriva u li qed iqattaw ħin twil jistennew karozza tal-linja. Li nkun fuq l-istage fit-8 u 10 ta' filgħodu, qabel kont ngħidu wieħed ninżel 10 minuti, kont minn hemm u minn hawn titla' u ġiet 5 minuti tard titla' wkoll. L-irkibt qiegħed jagħmel indikat fid-29 ta' filgħodu, sija u 10 minuti. Tinżillek xi sitta eskwart u qabel 8 ma tasax. Karozzi. Is-Sindku Michael Cohen qal li l-impressjoni li għandu hija li s-servizz ta' trasport pubbliku qed jipprova jraqqal pannu bil-qar aħmar. Fl-opinjoni tiegħu m'hemmx biżżejjed karozzi u xufiera biex jingħata servizz tajjeb. Ta' mhux progress, qed titla' minn fuq tiżel, qed titla' minn hawn tiżel. Aħna se mmorru qudiem u se mmorru.
Ir-residenti insistew li jekk is-servizz tal-arriva ma jitranġax, il-kumpanija għandha titwarrab minn Malta. Sa issa l-awtoritajiet ma tawx widen lir-residenti tal-Kalkara bis-Sindku Michael Cohen jgħid li fil-ġimgħat li ġejjin se ssir petizzjoni biex l-ilmenti jiġu formalizzati. Kienu diversi l-każijiet ta' moħqrija fuq l-annimali li smajna fl-aħħar ġimgħat. Mill-istorja ta' Star li nstabet mitfuna ħajja għal każ ta' Gajja li ntremmit ħajja fi skip. Is-sibt wara nofsinhar mijiet ta' Maltin u Għawċin inaqdu fl-imkien sabiex juru r-rabja tagħhom għal krudelta u l-moħqrija fuq l-annimali. Malta m'hawnx governing laws to supervise these groomers. Jiena nista' naqbad għada u niftaħ grooming salon. Il-missjaġ simbolika ġiet organizzata madwar id-dinja kollha taħt it-tema Where the Van to End Animal Cruelty. L-organizzaturi lokali qalu li l-gvern għandu jkun aktar effettiv biex ikunu evitati każijiet ta' moħqrija fuq l-annimali. Mhix Malta biss, id-dinja kollha pallum għal satej sħaħ jingħaqad biex nuru solidarjetà mal-annimali li ġew abbużati. Nuru id-dinja kollha li aħna l-Maltin nħobbu l-annimali. Waqt l-attività dawret petizzjoni b'appell biex l-Unjoni Ewropea tnaqqas id-batijiet li għaddu minnhom l-annimali meta jiġu trasportati għal qatla. Din hija dwar l-annimali fl-Ewropa, ħafna minnhom ibatu ħafna sakemm jaslu għal post fejn joqtluhom u hemm inizjattiva nista' nagħtik il-website nixtiequ li n-nies jissapportjawna billi jiffirmaw din petition. Il-website hija www.8hours.eu. Għal din l-attività attendew ukoll id-deputat laburista Gino Kawki u Michel Muscat. Iż-żmien li l-annimali ikunu soġġetti għal moħqrija għadda u spiċċa. Kull min jaħseb li jista' jagħmel atti ta' krudeltà fuq l-annimali u jgħaddi għalixxa għandu jkun biex ngħidu hekk imwissi li l-lum ukoll l-annimali għandhom id-drittijiet tagħhom. Bħala pajjiż irridu ngħinu lil dawn l-annimali u lil min joħsibhom mhux bil-paroli biss u billi nimpużaw imma bis-serjetà. Fit-tmiem il-mixja nxtelu numru ta' xemat quddiem il-Palazz tal-Belt Valletta. Anzjan ta' 89 sena jingħata appuntament għal 5 xhur oħra biex ikun jista' jirranġa żball fid-dettalji tal-mediċini li huwa intitolata lihom u li għandu bżonn jieħu. Qariba tiegħu titkellem ma' One News. Għalt li on the 8 February 2012. Għattila x'inhu tada mhux vista ta' sempliċement biex tirranġaw żball li sar fuq kard. Għatta ma li għandna nistennew 5 xhur oħra raġel ta' 89 il-pim li jridhom kuljum. Ta' dan jilħaq imut ta' 5 xhur oħra ta' sempliċement biex tirranġaw kartuna. Persuna oħra li natat l-impressjoni li kienu sejbatu għalija malajra l-appuntament qalet lil One News li natat appuntament għal sen oħra. Kitbit li jerġin fuq il-karta u rċivejtu għal 14th ta' wissu ta' 2012 sena wara. Jimma jistax il-żom bluġieħu, għax il-medicina tibqa' ħuda sakemm jibgħat għalik. Allura imma fejn nibla sena sħiħa medicina għal xejn. Din il-ġimgħa One News xandar l-esperjenzi ta' mara li kellha boċċa f'sidira u li kienet sfurzata tissellef il-flus biex tagħmel operazzjoni fil-privat wara li natat appuntament għal xhur sħaħ wara. Esperjenza ta' mara li natat il-lopju iżda sitt ġimgħat wara saret taf li ma kienet saret ilha l-ebda operazzjoni u ta' nisa tqal li ma kienx hemm post tal-jum fis-sala tal-maternità.